Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed jibbaża l-politika fuq il-ħabiba tiegħu Daphne Caruana Galizia, deskritta bħala frodista tal-verità li minnaħa tagħha qed tibbaża l-akkużi tagħha fuq xi ħadd akkużat bi frodi. Fil-fatt fid-9 ta' filgħodu kien diġà bagħat lil Beppe Fenekadami u lil Jason Azzopardi jagħmlu konferenza tal-aħbarijiet dwar dak li Caruana Galizia kitbet tard il-ġimgħa filgħaxija. U għalkemm kellhom ħafna x'jallegaw, kienu skomdi meta mitluba jorbtu l-karriera tagħhom mal-kredibilità ta' din il-mara. Ma nafx Dr. Fenekadami intom tafu minni din il-whistleblower. Jiena minix qiegħed hawnhekk biex ngħidlek minni. Iżda dwar minni jirrapportaw il-gazzetti u kien innotat mill-Partit Laburista. Bid-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona jagħmel konklużjoni ċara. Dan juri li għandna kap tal-oppożizzjoni li huwa irresponsabbli, huwa perikolus, però wkoll huwa disprat, illi lest illi jkreda tip ta' stejjer biex jieħu il-poter illum qabel għada. Jiruri karattru illi mhux sabiħ, illi ma jawgurax tajjeb għall-politika tal-pajjiż. Iktar minn hekk innota l-Ministru Edward Zamit Lewis, Simon Busuttil bagħat jitkellmu fuq il-każ lil Beppe Fenekadami u nnifsu investigat mill-FIU u l-Jason Azzopardi b'rapport tal-Awditur Ġenerali kundannabbli wara daru. Dan kollu jkompli juri x'tip ta' karattru huwa Simon Busuttil. Ara, Simon Busuttil ħoloq din is-sitwazzjoni, Simon Busuttil irrid li jipperikola dak li ksibna f'dawn l-4 snin. Il-ġid li għamilna l-familji, il-ġid li qed nagħmlu għall-futur ta' uliedna. U allura iva rridu ngħidulu li hu perikolus għax qed jipperikola dak li għamilna s'issa. Mal-ħin u iktar ma beda jkun espost fuq min kienet jorbot il-kampanja tiegħu Simon Busuttil, fid-dar ċentrali beda jirrenja l-paniku tant li l-ġurnalisti issejħu għal darb'oħra. Reġgħu bl-istess akkużi, iżda għal darba oħra l-karriera tagħhom għadu attenti li ma jorbtuwiex ma dak li qed tgħid din il-mara ta' nazzjonalità Russa li l-qorti tafa għax tmur hemm bħala akkużata. Mela, Dr. Beppe Fenekadami, għattini darba f'ġurnata l-lum ġejtu għawnek u għattikwataw li Daphne Caruana Galizia u taqbżu nistaw nejdu għek għal din il-mara Russa. L-għol ħagġa nixtieq insaqsik jekk taħlifx għal din il-mara u ma nafx jekk forsi joħroġ li din hija kollha fabbrikazzjoni u dan sar frame up fuq il-Prim Ministru intom terfgħu responsabilità. Din hija l-mistoqsija qed tinkwadra f'din il-kampanja kollha li għandi kif qed insemmi. Bħalissa, Nicole, hemm diversi sorsi ta' informazzjoni, diversi xhieda. Hawnhekk reġa' reaġixxa l-Partit Laburista li f'konferenza tal-aħbarijiet oħra innota kif din l-istess mara kienet akkużata l-qorti li għamlet akkużi folots fil-konfront ta' supretendent u żewġ spetturi. Dwar dan Beppe Fenekadami kien mistoqsi wkoll iktar qabel u ma kienx komdu jwieġeb. Dr. Fenekadami, Times qed tirrapporta li din il-mara għandha akkużi folots dwar l-Ispettur Ferris il-min temmen l-Ispettur jew il-din il-mara. Fuq kollox, Beppe Fenekadami li għajjar lil Partit Laburista li jrid joħnoq il-libertà tal-whistleblower iddeskriva bħala pupazzi il-ġurnalisti li esponew il-verità dwar dan il-każ. Ftit ġurnalisti pupazzi ta' Joseph Muscat